Ir-residenti li għodu fit-triq il-Buttuniera f'Witterajn, żewġ kantunieri biss il-bogħod mir-residenza tal-Prim Ministru, ibatu minn inkonvenjenzi minħabba illi x-xogħol fuq it-triq tagħhom waqaf ħesrem kważi 4 xhur ilu. Ix-xogħlijiet wafqu tneħħew l-inġenji kollha minn fuq il-post wara li ħareġ fil-pubbliku l-allegat każ ta' tixħim involut fih perit ta' Transport Malta. Il-kontrattur li jingħata dan ix-xogħol mill-Gvern qed jiffaċċja każ ta' allegat tixħim illi eżżes lit Transport Malta għaliex jinvolvi aktar minn €900,000 euro. Fin-nofs ta' dan kollu spiċċaw ir-residenti tat triq illi qegħdin ibatu l-konsegwenzi bix-xogħol ilu wieqaf 4 xhur. Il-problema bħalissa hija li m'hemmx tarmak, awtomatikament iddaħħal iktar trab fid-dar. Dan it-trabijiet li hawn tad-dekuruzza dimtela għandna tfal blażma jien għandu wieħed għandna diżejbil hawn. Anke kun għaddej bil-puxċera u kollu ġafik, daħna t-terminaw. Xew, aħna qed nistennew biex imqarituna risposta biex it-tarmak isir u ma mbatux iktar b'daw konsegwenzi. Ir-residenti qegħdin jittamaw li x-xogħol jitkompla iżda jidher li dan mhux se jkun fil-viċin. Skont weġiba parlamentari illi l-Ministru Austin Gatta għal domanda tad-deputat Laburista Carmelo Abela fl-14 ta' Mejju li għadda, itqal illi Transport Malta għada qiegħda tipprepara l-informazzjoni meħtieġa sabiex jibda l-proċess ta' tendering ħalli x-xogħol jingħata lil kuntrattur ieħor. Ir-residenti ilhom mill-2007 jiġu mweda illi triq il-Buttuniera s'essir mill-ġdid. Dak iż-żmien il-Gvern kien wiegħed illi din it-triq flimkien ma' 3 oħra se jibdew fl-2008. Weda oħra saret fl-2010 sakemm ix-xogħol beda lejn l-aħħar tas-sena l-oħra iżda twaqqaf ħesrem.